F'Malta r-rata ta' nisa li jaqilgħu inqas paga mill-irġiel hija inqas mill-medja Ewropea. Minkejja dan jekk id-differenza ma tiġix indirizzata, iż-żieda fil-partiċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol tista' tkompli żżid id-differenza fil-qlieħ bejn is-sessi. Dan ħareġ waqt seminar li tsella mill-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza dwar id-diskrepanzi fid-dħul għabbażi tal-ġeneru. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja li kien wieħed mill-kelliema waqt is-seminar sostna illi d-differenza li hemm fil-pensjonijiet ġejja minn mentalità antika ta' stereotipi dwar l-irwoli tal-ġeneru, fejn ir-raġel imur jaħdem u l-mara kienet toqgħod id-dar tieħu ħsieb il-familja. Daw l-affarijiet irridu nindirizzawhom bħala soċjetà sieħa biex nindirizzaw u dak il-pern ta' kollox idur fuq element ta' edukazzjoni li rridu nnoħħu mis-soċjetà tagħna. Dil-pressjoni żejda li jkun hemm li ċertu rwoli huma assoċjati mal-irġiel jew man-nisa biex jien dejjem nitkellem dwar ġenituri, mhux dwar missieruhom, għax li rwoli huma tnejn importanti huma gwali. Dr. Rosemary Azzopardi, lettura anzjan fl-Università ta' Malta, irrimarkat li fil-waqt li n-nisa li rritornaw fid-dinja tax-xogħol uħud minnhom jibdew mill-bidu minħabba li tilfu snin ta' taħriġ. Waħda mill-issues hi li forsi jkun hemm continuous training anka meta dawn in-nisa jkunu id-dar fuq parental leave li huma xi jerġgħu jitlu fix-xogħol ma jħossuhomx li they've lost out on their skills. Ġifieri hemm sistema fejn inti tista' timla dak il-gap li se jinħoloq fl-skills, skills gap lil dawn in-nisa li jkunu barra mill-labor market għal ċertu żmien ta' xogħol. Fil-mat li bagħat il-Ministru għall-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis sostna li l-indipendenza ekonomika ugwali hija meħtieġa. Il-Kummissarju tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvira tkellmet dwar proġett li għandu għaddej sa' Awwissu li ġej. Dan il-proġett konfinanzjat mill-Unjoni Ewropea jagħti informazzjoni liż-żgħażagħ kif għandhom jagħmlu għażliet għaqlija f'suġġetti ta' studju. Jipprovdi iktar tarif dwar il-paga ugwali għan-nisa u l-irġiel u jiżviluppa għodda dwar il-pagi ugwali għal kuntest nazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.